Il-Kummissarju tal-Pulizija jemmel il-ġudikatura għandha bżonn iktar taħriġ u jħossu mweġġa meta jisma' ċerti kummenti minn imħalfin u maġistrati. Dan qalu l-Kummissarju nnifsu f'intervista li saritlu mit-Times u li matula kritika b'mod mhux daqstant sottili lill-ġudikatura. Anka ċertu kummenti ta' xi membru tal-ġudikatura biex jattakka l-prosekuzzjoni li jweġġawni. Anke għal fatt li forsi tkun diġà ingħata digrit ta' prima faċi, ġifieri instabu raġuni biżżejjed biex ikomplu l-proċeduri kontra dik il-persuna. Allura jiena filwaqt li l-pulizija kontinwament inħarġuhom biex ikunu aktar speċjalizzati f'dawn is-setturi, nemmen li anke il-membri tal-ġudikatura għandhom ikunu aktar speċjalizzati u jingħataw it-taħriġ neċessarju. Fis-stess intervista huwa naqas milli jikkummenta dwar numru ta' investigazzjonijiet li għadhom pendenti, fosthom dwar il-każ tal-Bank Pilatus u dwar il-kumpanija Ecuter fejn huwa involut l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, kif ukoll dwar it-tfittxijiet li kienu saru fid-dar tiegħu. Ma weġibx lanqas dwar id-deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali li twaqqa l-akkuża tat-tentat taqtil fil-każ tal-hold-up li ppruvaw jagħmlu fuq l-HSBC fl-2010. Dwar il-persuni involuti fi qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, Angelo Gafa qal li kull min kien involut tressaq il-qorti fejn skontu m'hemmx iktar persuni implikati f'dan il-każ li jridu jaffaċċjaw il-ġustizzja. Jiena ftit ta' żmien ilu kont waqt press conference hawnhekk ġewwa l-Kwartier Ġenerali tal-Pulizija kont qatt li bl-evidenza li kellna f'dak l-istadju kulħadd kien imressaq. Dak li għad dakinhar għadu jozzalhom. Mistoqsi dwar dak li qal George De Giorgio mill-ħabs huwa sostna l-informazzjoni biss mhux biżżejjed biex xi ħadd jitressaq il-qorti, hemm bżonn li jkun hemm evidenza. Gafa żied jgħid li d-deċiżjoni finali jekk persuna titressaqx il-qorti jew le hija tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Skont il-Konfederazzjoni Ewropea tal-Pulizija, l-Korp Malti għandu konnessjonijiet mill-qrib mal-Gvern Laburista. B'Angelo Gafa jgħid li qatt ma kellu intħil mill-Prim Ministru Robert Abela għalkemm ammetta li jkun f'kuntatt miegħu. Bħala Kummissar tal-Pulizija f'dak ir-rigward inżomm kuntatt biex nassigura li l-korp jingħata il-budgets neċessarji il-liġijiet tal-pajjiż ikunu tali li dik is-sigurtà tkun primarja fil-pajjiż. Mistoqsi dwar nuqqas ta' membri ġodda fil-korp, il-Kummissarju tal-Pulizija stqarr biss li din hija problema f'kull settur. Angelo Gafa qal li matul dawn l-aħħar sentejn lilu fit-tmexxija tal-korp skontu il-fiduċja tal-poplu fil-Pulizija żdiedet.